Niftakar meta kont għadni l-iskola, wieħed mid-delizzi tiegħi kien li waqt il-lezzjoni tal-matematika inħalli l-moħħi jiskappa anke sa 700 mil il-bogħod. Fil-waqt li s-ser qed jispjega t-teorema ta' Apollinarius jew ta' Pitagora, moħħi ma kienx hemm. U mbagħad jittestjana mizzi. X'kont qed ngħid? U jiena nibqa' bħal miftuħ u jgħidli ma fejn kien ħsiebek. U din naħseb jiena l-problema tagħna l-koll vera. Inna dal-aħħar żewġ ħdud tkellimna fuq il-moħħ spiritwali. Għandna problema fis-sens li l-moħħ tagħna ħafna drabi jiskappa. Jew anke b'mod apposta nħalluh jiġġerra l-hawn u lin flok ma nikkonċentraw fuq il-ħaġa neċessarja. Nek aħna nammettu u iva nistqarru illi Alla wara ħalliq tagħna u ħalaqna għalih innifsu, allura kif ninstabu bħal dik in-naġa il-mitlufa li niġġerrew meta suppost qegħdin fi ħdan ir-raj u taħt il-protezzjoni tiegħu. Il-fattu li iva moħħna għadu mhuwiex dixxiplinat sabiex nitimgħu lil nfusna, nitimgħu irruħna b'dak l-ikel li huwa verament neċessarju fil-waqt li mhux biss inwarbu imma wkoll nesponu il-fruwa ta' pursuits, ta' tfittxijiet oħrajn fil-ħajja tagħna mhux vera. Tkellimna iva u tajtkom diversi marki, diversi punti u forsi f'moħħkom għadkom m'intomx qegħdin tifhmu eżattament lejn xiex qed nipprova nimbuttakom beħlewwa. Tajjeb, il-problema tkun ħafna drabi ma jkunniex modell, ma jkunniex xi ħaġa konkreta, xi ħaġa jew xi ħadd nistgħu nħarsu lejh u mbagħad nibdew nifhmu. L-Apostol Pawlu pereżempju kemm il-darba qal lin-nies li kun jafuh, ixbħu lili, jew kunu imitaturi tiegħi bħalma jien ukoll ta' Kristu. Il-knejjes ta' żmienu kellhom din il-persuna l-Pawlu tajjeb li bruħu ġismu kien mixħud, dedikat, ikkonċentrat sabiex jaqdi lil Alla fl-ispirtu tiegħu. U allura seta' b'kuxjenza tajba lin-nies li kienu jafuh jgħidilhom imitawni, ikkupjawni. Però dan l-istess Apostlu Pawlu illi qalek hawnhekk f'dan il-qari tal-lum ipoġġilna il-mudell ideali. Meta aħna qegħdin niġbdu ispirazzjoni jew qegħdin insibu motiv tajjeb fl-eżempju tajjeb ta' Kristjani oħrajn illi spiritwalment jinsabu aktar avvanzati minna, finalment il-ħsieb tagħna irid ikun fi Kristu Ġesu. Ħajkolkom fikom dan il-ħsieb li kien fi Kristu Ġesu. Il-fatt li la darba aħna dixxipli ta' Sidna Ġesu Kristu, il-mentalità tagħna, il-mod kif naħsbuha minn ġurnata l-oħra, rridu nġibuha konformi mal-ħsieb ta' Kristu. Xi ħaġa sorprendenti Pawlu lill-Korintin jgħidilhom imma aħna għandna il-ħsieb ta' Kristu. Sorprendenti ħafna. Li għadu intom għadkom tal-ħalib, għadkom trabi, għadkom karnali, għadkom il-divizjonijiet fostkom u l-firda u l-lejra u t-qasqis, għadkom trabi fi Kristu. Pero għalih nifsu għal sħabu jgħid maħna għanna l-moħ ta' Kristu, għanna l-ħsieb ta' Kristu. U allura kapaċi, tinsab fejn tinsab, għavolja għadek forsi bidu u forsi tajt ma lejn xiex irridu nersqu. X'inhu l-ideal tagħna? Nistgħu naslu għal dak l-istadju fejn nkunu kapaċi ngħidu sinċerament imma aħna għandna l-moħħ ta' Kristu naħsbuha kif kien jaħsibha hu. Infatti il-tir ta' Sidna Ġesu huwa li jagħmel minna dixxipli naħsbuha bħalu. Ma sax ikunu ogħla minnu ovvjament, imma dixxiplu għad tkun trenjat minn sidu jew mill-imgħallem tiegħu jkun bħalu. U dan huwa allura il-tir l-iskop li għandna qudiemna.
bi Kristu bħala l-modell qudiemna tajjeb u Ġesu nafuh, mhux nafu dwaru bħal nies oħra ma nafuh. Għandna relazzjoni ħajja miegħu, tajjeb, Alla qajjimna miegħu minn bell-imwiet tagħna ħajja ġdida, dik il-ħajja ġdida nafu l-bidu tagħha mill-Magħmudija, Alla jridna li nqisu l-Magħmudija bħala dik l-okkażjoni fejn aħna viżibilment qomna għal ħajja ġdida sabiex nikkonsagraw lilna nfusna għal Alla. U allura issa bi Kristu qudiemna, Kristu li narfuh u narawh bl-għajnejn tal-fidi mill-album li tagħna Alla, album mimli ritratti, vera? Album f'4 kapitli, Mattew, Mark, Luqa u Ġwanni, li nistgħu nixxamplaw u nsiru nafu aħjar hekk kif aħna naraw ritratti tiegħu, mhux ritratti bħalma niġbdu bil-mobile, ritratti ħajjin, ritratti ta' vera. Ritratti li aktar ma ħarsu lejhom, tajjeb, niġu trasformati bil-qawwa tal-Ispiritu Santu f'dik ix-xbija li qegħdin naraw. U għalhekk Pawlu jgħidilna ħajkolkom fikom dan il-ħsieb li kien fi Kristu Ġesu. Ħallu il-moħħ tagħna niżviluppawh, nittrenjawh biex ikollna mentalità li tixbaħ lil ta' Sidna Ġesu. Għaliex huwa daqshekk importanti? Il għaliex min għandu imħabbitna għandu t-totalità kollha tagħna. Tajjeb, il-min tħobb int tkun devot lejh. U għalhekk Ġesu qal jgħidilna ma tistgħux taqdu żewġ sidien għax jew tobgħod il-wieħed u tħobb il-ieħor jew tkun devot l-wieħed u tistmer il-ieħor. Ma tistgħux taqdu l-Alla u lil-mammona, lil-materjaliżmu, l-affarijiet ta' din id-dinja. U allura jekk ta' bilħaq aħna kif nistqarru weġibna għall-imħabba ta' Kristu. Kristu li wera mħabtu billi kien lest volontarjament minn rajh jagħti ħajtu bħala fidwa għal ħafna. U aħna fost il-mifdijin tiegħu, jekk aħna rispondejna din l-imħabba, allura hemm din ir-rabta ta' mħabba li ma tinħalx. Mħabba li Alla determina għalina mill-eternità, issa esperjenzjajna din l-imħabba. Fir-Ruman 5 Pawlu jgħidilna li l-imħabba tal-Alla hija msawba fil-qlubna permezz tal-Ispiritu is-Santu mod li jenna. U allura la darba ninsabu kif Pawlu jgħidilna intom il-maħbubin tal-Alla, qaddisin u l-imsejħin tiegħu. Maġġana il-maħbubin tal-Alla. Ilbsu mela qalb ta' ħniena, ta' modrija, ta' ħlewwa, aħfru xulxin, ħennu għal xulxin u jagħtina ritratt li bażikament huwa ritratt tal-karattru ta' Sidna Ġesu Kristu. Xejn aktar u xejn aħjar. Il-fatt li Alla jridna hekk kif aħna nħarsu lejn Kristu u nammiraw lilu u noqorbu lejh, Alla nkunu qegħdin nagħtuh prattikament qalbna. Meta ngħidu qalbna ġifieri moħħna, il-kuxjenza tagħna, il-fakultajiet kollha tagħna lil nfusna. Ibni għatina qalbek u ħajtax u għajnejk bit-traqati. Naqraw fil-Ktieb tal-Proverbi 23 vers 26. Ibni għatini qalbek. Ġifieri ħankunu miġbuda bħalma Alla l-missier ġbidna lejn ibnu. Hekk aħna issa miġbudin bl-imħabba tiegħu. Ġesu jgħidilna ħadd ma jista' jiġi għandi jekk missieri ma jiġbdux lejja. U jiena nqajmu fl-aħħar jum. La darba din hija realtà fil-ħajja tagħna li aħna miġbudin lejn Kristu. Tajjeb? Miġbudin biex issa ngawdu l-maħfra, miġbudin biex issa nixxierku miegħu. Mhux sempliċement li Alla naddafna, imma li jagħmilna bħal ibnu Ġesu. Bħal ibnu Ġesu. U allura ħarġa nsaqsikom fuq xiex qegħdin naħsbu. Minn din l-aħħar ġimgħa li għadha kif għaddiet. Fuq xiex qegħdin naħsbu. Fuq il-missier, il-kreatur tas-sema u l-art. Ta' dak kollu lider dak ma jidirx. Fuq l-iben, illi huwa il-rajes, l-awtur tas-salvazzjoni tagħna.
fuq l-Ispiritu Santu, illi mingħajru maħniex kapaċi navvanzaw u lanqas konna nkunu kapaċi illi nifmu l-ħtieġa tagħna tas-salvazzjoni. Għadna kif smajna testimonjanza. Trabbiet familja ċivili, familja tajba, u n-nies kienu jgħidulha kemm inti tifla tajba, u ma kellix idea illi jew ukoll midimba bħal bqija tal-bnedmin. U allura il-ħidma tal-Ispiritu Santu illi nirriflettu fuqha napprezzawha, il-ħidma tal-Alla Trinità favur tagħna. Favur tiegħi, favur il-magħżulin tiegħu, il-ħidma tal-Alla fil-ħolqien, fil-providenza tiegħu. Meta Ġesu jgħidilna li ħasfur tal-bejt ma jaqa' mal-art mingħajr missierkom, mingħajr il-permess ta' missierkom. Fuq xiex qed innaħsbu prattikament. Fuq affarijiet trivjali, affarijiet banali, affarijiet li xejn ta' sarhom ma ssib xejn, jew fuq affarijiet li nafu li huma ta' konsegwenza eterna. Il-ġenna, l-infern, il-ġudizzju finali. Ta' bilħaq, moħħna huwa l-għalqa fejn fih għaddejja battalja ħin kollu. Alla jiddomanda, Alla jrid illi nagħtuh moħħna, meta ngħid moħħna qalbna kull manna. Mentri is-seduzzjonijiet, it-tiġrib divers illi hawn madwarna ifixkilna. U allura irridu nżommu għajnejna miftuħa, nassu, nivviġilaw għaliex il-sireni li jippruvaw jiżvijawna u joħorġuna l-barra mit-triq huma qawwija immensament. Mhux taf xejn l-Apostlu Ġwanni fl-ittra tiegħu jgħidilna la tħobbux id-dinja lanqas il-ħwejjeġ li huma fid-dinja. Dinja attenzjoni li kull Kristjan ġarrab. Għaddejn minna. Qegħdin f'dinja, tajjeb, qegħdin f'soċjetà ma nistgħux naħarbu, anzi għandna nippruvaw naħarbu mis-soċjetà. Però ma nistgħux inħobbu lid-dinja lanqas il-ħwejjeġ huma fid-dinja. Jekk xi ħadd toħobb id-dinja, l-imħabba tal-missier mhijiex fih. Hija daqshekk ta' konsegwenza kera, gravi. Illi ma tistax tħobb id-dinja u fl-istess ħin tgħid li inti Kristjan. Ma jmurx flimkien. Bħalma żejt ma jmurx mal-ilma. Għax kull men fid-dinja xewqat ħżina tal-ġisem, xewqat ħżina tal-għajnejn u l-kburija tal-ħajja mhumiex ġejjin mill-missier. Imma mid-dinja u d-dinja tgħaddi u x-xewqat tagħha wkoll. Imma min jagħmel ir-rieda tal-Alla jibqa' għal dejjem. U allura Ġwanni qed jagħtina hawnhekk programm estensiv ħafna. Kull ġurnata rridu ħabtu wiċċna mal-seduzzjonijiet tad-dinja, mat-tiġrib tagħha. U Ġwanni jgħidilna tħallux id-dinja ta'sarkom fil-forma tagħha. Rridu nirreżistu il-mentalità tad-dinja u ċoe dak in-network vast u trement, dik is-sistema satanika fejn in-nies jaħsbu li jistgħu jgħixu mingħajr Alla. Ma sibx li hemm mod aktar sempliċi kif tispjega x'inhi d-dinja. Meta jgħidilna tħobbux id-dinja ma jfissirx ma nħobbux jew ma nammirawx il-muntanji u l-baħar u n-natura hija l-emil tagħha. Id-dinja hawnhekk tfisser is-sistema fis-soċjetà li tbedek minn Alla. Il-ħażen tagħha. U hemm ukoll tentazzjoni oħra illi hija perikoluża immens għal dawk kollha li jixtiequ li javvanzaw spiritwalment. Il-moħħ tagħhom isir jixbaħ il-moħħ ta' Kristu. Illi jibdew jaħsbuha kif jaħsibha Kristu. Ir-rikkezzi. Ir-rikkezzi l-għana fija nfisha hija barka. Il-problema tidħol meta nibdew inħobbu ir-rikkezzi u nfittxuhom per se. U ħafna nies hekk huma. U ħafna nies mingħajr forsi ma nindunaw jinfluwenzawna
biex naqbdu kir-rotta li qabdu huma. U ċoħe, illi jaħsbu illi jistaw jiġimaw għalihom fushom kontra ta' possedimenti mentri Sidna Ġesu Kristu qal anke meta l-bniedem għandu ħafna. Ħajtu ma tikkonsistix fil-kwantità tal-possedimenti tiegħu jew tal-ġid li għandu. U da qalu meta kien hemm raġel u qallu appellalu l-Ġesu qallu għajt il-ħija biex jaqsam il-wirt ta' missieri miegħi. U Ġesu qallu minna minni referi bejnietkom. Induna dak ir-raġel kien raġel rejb. Raġel ma kienx qed ifittex il-Alla ma aktarx kien qed ifittex il-ġid materjali illi prattikament jispiċċa. Pawlu Apostlu jagħtina dit-twissija fl-ittra lil Timotju fejn jgħid li l-imħabba l-flus, mhux il-flus, bil-flus nistgħu naqdu lill-Alla għadna kif tajna l-offerti tagħna skont kull wieħed kif seta u derlu l-aħjar, imma hija l-imħabba l-flus li għall-er tad-deni kollu jew tal-ħażen kollu aħjar. Met inti tfassal programma li kien nifsek li taħseb li jiena nista' ngħix materjalment, u allura biex ngħix materjalment għandi bżonn kotra ta' affarijiet, tajjeb, allura inti ħatibda tirraġuna li l-Alla m'għandix bżonnu, u fatti nis-sinjuri ħafna drabi ma jħossu ebda bżonn ta' Alla. Bir-raġun ġabu jgħid illi Alla għażel lill-foqra ta' id-dinja biex ikunu sinjuri fil-fidi. Il-fqir ħoss il-bżonn. Għax diġà ħafna drabi forsi jekk ma jmux jorqod bil-ġuħ imma jaf kif irid iġannata minn ġimgħa l-oħra. Għalhekk Ġesu jgħid imberkin il-foqra. Għax tagħhom jassal ta' nismawiet. L-imħabba għal-flus jgħall-er tad-deni kollu xuħud li taw ruħhom għalija dbedu mill-fidi u nifdu lilhom fushom b'ħafna għali. Immint ja raġel talla, dan ħarbu. Intaraw xi kmand dirett, dan evitaħ. U imxi aktarx wara lejxin tajjeb it-tjieba, il-fidi, l-imħabba, s-sabar. Il-Kristjan għandu programm radikalment differenti mill-programm tan-nies tad-dinja. Nies tad-dinja jaġixxu skont il-mentalità tad-dinja, aħna rridu nidraw naġixxu skont il-ħsieb ta' Kristu. Il-ħsieb ta' Kristu. Kristu matul ħajtu fuq l-art kemm il-darba jirreferi għal fatt illi hu jħobb lill-missier li kell tiegħu li nagħmel ir-rieda ta' missier u ntemm ix-xogħol li tani, tajjeb, fil-talba tiegħu fil-Ġwanni 17 kemm il-darba jgħid illi jien ħabbejtekom missier int ħabbejt lili. Dik kienet il-waħda mit-temi kbar illi Ġesu tkellem dwarhom. U li jħobb il-missier u għalhekk ġie f'din id-dinja, għalhekk ħabb id-dinja li talib waħdin tiegħu, għalhekk ġie. U fl-istess ħin ukoll l-imħabba tal-missier lejh. U allura jekk ta' bilħaq irid kollna il-mentalità ta' Kristu, tajjeb irridu konxjament nidraw inħobbu lill-Alla, mhux sempliċement ngħaddu mill-mossi jew ngħaddu minn dik il-ċerimonjal reliġjuż tas-soltu b'mod mekkaniku illi fl-aħħar mill-aħħar ma jfisser xejn. Il-tip favorit illi ċertament Ġesu kien jafu sewwa mill-Bibja tiegħu kien il-tip tad-Deuteronomju. Ikkota mill-tip tad-Deuteronomju aktar minn kotba oħra fit-Testament il-Qadim. Tip tad-Deuteronomju huwa speċjali għaliex kemm il-darba nsibu. Apparti x-xema isma' Iżrael mulej tiegħek u mulej wieħed u int għandek tħobb il-mulej tiegħek b'qalbek kollha b'ruħek kollha u dawn il-kelmiet li qed nagħtik tgħallima mill uliedek meta tistemba waqt li mixi fit-triq meta tintet u tagħmel min kollox biex tiftakar fil-kelma tagħna. Apparti dik. Imma intu taqra kull darba ssib kliem bħal qalek ħobb il-mulejla tiegħek u ħares kuljum dak li jridek tħares l-istatuti tiegħu u l-ordinanzi tiegħu u l-kmandamenti tiegħu. Dawn il-sentimenti huma inferxa
matul il-Ktieb tad-Deuteronomju. L-appell ta' Alla biex aħna nirrispondu, inwieġbu għall-imħabba tiegħu. Mhux taf xejn meta saqsew lil Sidna Ġesu dwar il-kmandament il-kbir tal-liġi. Tafu daqsi kemm Alla tommiet ta' liġijiet u kmandamenti mhux kollha tal-istess importanza, ovvjament. U allura waħda mill-diskussjonijiet għaddejja fi żmien Ġesu kienet li huwa l-ikbar wieħed. Meta saqsew Ġesu risponda li qed għandek tħobb il-mulaqla tiegħek qalbek kollha bruħek kollha u t-tien wieħed jixbħu li tħobb il-puxmu tiegħek bħalek innifsek. Kien wieħed skrib espert tal-liġi li kienet jisimgħu dakinhar. Skont kif jgħidilna Mark f'kapitlu 12. U wieġeb u għallu l-iskrib, tajjeb mallem tkellimt il-verità qabel miegħu. Iva ekku dal-iskrib għallu. Għax hemm Alla wieħed u m'hemm xi ieħor ħliefu u li tħobbu bil-qalb kollha, u bid-den kollu, u bir-ruħ kollha, u bis-saħħa kollha, u li wieħed iħobb il-proxmu tiegħu bħalu nnifsu hija ħaġa akbar mill-offerti maħruqa u s-sakrifiċċji kollha. Xi ħaġa li n-nies tad-dinja għatihom iċ-ċerimonjal u għatihom ir-ritwal u għatihom affarijiet viżibbli ta' purċissjonijiet u nċens u affarijiet u mbarazz oħra jedew fihom dak l-affarijiet. Ma hawnhekk l-iskript qed jgħidlu li tħobb il-Alla huwa wisq aħjar, wisq iżgħet importanti mill-affarijiet l-oħra kollha. U Ġesu meta ra li wieġbu sensibbilment jew wieġbu bil-għaqal qallu int m'intix il-bogħod mis-salta tal-Alla. Meta narfu iva qar intellettwalment, iridu narfu intellettwalment din. Bħala xi ħaġa li bħal affarijiet li talbu l-iskola. Idu nkun konvinta l-iktar ħaġa importanti, l-iktar liġi kruċjali li Alla tagħna hija li nħobbuh. U għaliex nħobbuh għax hu Alla. Il-ħalliq għaliex nħobbuh għax hu fdina permezz ta' ibnu. Elf raġuni hemm għalfejn għandna nħobbuh. U allura din hija ħanidwek l-atmosfera li aħna rridu nfittxu ngħixu fija minn ġurnata l-oħra. Salm 73 forsi jagħtina ħjien aħjar xi ġifieri meta tajt tgħix fil-preżenza tal-Alla għax tħobbu. Min għandi fis-sema ħliefek jgħidlu u m'hemm ħadd fl-art li nixtiequ ħliefek. X'ideal sabiħ, ideal għoli. Li nkunu kapaċi ngħidu m'hemm ħadd fl-art li nixtiequ ħliefek. Għalhekk Ġesu jgħid li minħobb il-missier u l-ommu u l-ħut u l-uliedu aktar minni mhuwiex denu li jkun tiegħi. Għaliex? Għax għatem dik il-kompetizzjoni, dik il-rivalità illi hija idolatruża. Ma tistax tħallat l-imħabba tiegħi lejn familja jew lejn eżiż fuq l-art ma l-imħabba illi mhux biss b'dover ma bi privileġġ għandu jkolli lejn Alla nnifsu. Għalhekk il-martri matul iż-żminijiet preferew li jmutu preferew li jxerdu demmhom aktarx milli jiġħdu lil Sidna Ġesu Kristu. Għandna l-każ magħruf ta' Lija bħalissa illi qegħdin nitolbu għalija, però bħala hemm mijiet anke eluf illi kull sena llum il-ġurnata imutu il għaliex iħobbu lil Alla. U ma jridux ikunu la tradituri u lanqas morru kontra il-kuxjenza tagħhom. Meta aħna inħobbu lil Alla l-aħwa, nfittxu l-imbuħ, nfittxu li nersqu lejh b'reverenza, b'konfidenza wkoll iva, b'konfidenza għax huwa missierna, u Ġesu jridna li naħsbu dwar Alla bħala missierkom li hu fis-smawiet. Però missier illi ħaqqu kull qima, ħaqqu kull reverenza, kull imħabba da parti tagħna. Is-salmi huma mimlijin b'dawn il-sentimenti
Fi għandek nies li huma mlebilbin huma mxenqa Alla. Għalihom Alla mhuwiex teorema astratta. Mu Alla l-ħaj. Alla li difatti jirrelata magħna l-bnedmin. U Alla int Alla tiegħi. Mis-sabħ infittxek jien. Ruħi għaċċana għalik, laħmi mxenna għalik. Fart nixfa maħruqa fejn m'hemmx ilma. Għalhekk ġejt narak fis-santwarju. Biex nara il-seta u l-glorja tiegħek għax it-tieba tiegħek huma aħjar mill-ħajja. Xoftejja lilek faħru. David qed jgħidilna li t-tieba ta' Alla lejh hija aħjar mill-ħajja fiżika. Il-każ ukoll ta' salmista ieħor Ulied Kora fejn jgħid kemm huma jeżies l-amajjar tiegħek u mulej tal-eżerċti. Ruħi tixxenna u tinfena l-btieħi tal-mulej. Qalbi u ġismi jgħidu għajjat għal Alla l-ħaj. Iva l-asfur tal-bejt. Isib fejn jammar il-ħuttafa issib bejt għalija fejn tista' tqiegħed iż-żar tagħha mqar dell-artali tiegħek. Mulej tal-eżerċti, sultan tiegħi u Alla tiegħi. Ulied Kora hawnhekk qed jgħid imqar il-ħuttafa biċċa asfur żgħir. Isib ħarq fil-blat tat-tempju u jibni hemmhekk il-bejta tiegħu. Donnu istintivament jaf illi lena tagħna il-koll tal-ħolqien kollu hija f'Alla. U dan nagħmluh l-aqwa mingħajr ma naqgħu fil-gandott tal-formalità. Għaliex dik imbagħad issir il-għadu tagħna. Iva, jiena qiegħed infittex il-Alla, però bħal kull ħaġa oħra fejn wieħed jibda miexi dik it-triq partikolari, dik it-triq issir familjari għalih. Ma tissir familjari għal tibda tagħmel affarijiet bla doċċ, bla ħsieb, b'mod formali. Għalhekk kull darba nwissu meta niġu biex niċċelebraw l-imħabba ta' Kristu lejna u niftakru fis-sakrifiċċju tiegħu permezz tal-ikla li ħallilna. Kull darba nfakru jew sikwit nfakru li ejjew mhux sempliċement nieħu mill-ħobs u nipparteċipa mill-inbit bħalma s-soltu nagħmel. Imma ħadd tkun din okkażjoni speċjali. Okkażjoni li ħassostnini matul il-ġimgħa li ġejja. Illi Alla qed jerġa' jgħid b'mod viżibbli, b'mod tangibbli, anke bil-mod li jiena nista' nduqu it-tieba tiegħu lejja. Duqu waraw kemm hu tajjeb il-mulej. U għalhekk importanti li ma naqgħux f'dik il-sens ta' ritwaliżmu. Eżajja fil-bidu tal-ktieb tiegħu wissi u jgħid x'tiswiel il-kotra tas-sakrifiċċji tagħkom jgħid il-mulej jiena mxabba bl-offerta maħruqa tal-bdabat u bix-xaħam tal-bejjem semna, jien ma jogħġobnix id-demm tal-oġġiela jew tal-ħrief jew tal-bdabat. Kif jista' qed jgħid dan id-diskors meta hu nnifsu ordna l-Mosè biex joffru dawk is-sakrifiċċji kollha fuq l-artal. Hawnhekk qed jgħid jiena ma jogħġbunix għax aktar tard jgħidulhom idejkom huma mimlin bid-demm. Qegħdin tersqu, qegħdin tiġu fil-btieħi tat-tempju, qegħdin toffru l-offerti tagħkom. Però moralment intom inbedi minni. Hemm id-dnub li intom qegħdin taħmluh fil-ħajja tagħkom. U dak huwa impediment dak huwa tfixkil serjissimu. Ma nistgħux aħna nikkoltivaw il-mentalità ta' Kristu, naħsbuha bħalma jaħsibha hu meta hemm id-dnub illi għandu rokna, għandu wisa fil-qalb tagħna. Il-qima tagħna trid tkun qima onesta u sinċira u ġenwina. Salamon fil-tib tal-Ekklesjasti kapitlu 5 u vers wieħed jgħidilna qis riġlejk intu se l-endar Alla. Ġifieri qabel ma ġejna hawnhekk dalgħodu ikkonsidrajna il-mixja tagħna u għalfejn ġejna hawnhekk u x'inhu l-iskop. Tersax
Li tersaq biex tisma' jgħidilna, li tersaq biex tisma'. U aħjar milli toffri s-sakrifiċċji tal-boloħ li ma jafux li f'jagħmlu d-deni. Li tersaq biex tisma', dik hija l-qima vera tal-Alla. Li inti qed tersaq biex tisma' fis-sens li tisma' biex tobdi. Dik il-sens ċert fija. Għaliex li tisma' u tinsa ġabu jgħidilna tkun qed tiddeludi, tkun qed tinganna b'ruħek stess. Mhux vera. Li tersaq biex tisma', li tersaq biex Alla qiegħed jagħtik minn kelmtu sabiex dik tkun il-manteniment tiegħek għal jiem illi ġejjin. U aħna nqimu lil Alla u aħna nirċievu l-kliem ta' fommu u ngħidu pjaċir bih progressivament. Kważi minn ma nindunaw inkun qegħdin insiru nixbħuh. Bħalma Mosè meta niżel minn fuq il-muntanja wara rċieva l-liġi minn għand Alla, wiċċu kien jiddi u hu ma kienx jaf. U n-nies beżgħu xirrawh. Beżgħu. U Mosè kien beda jpoġġi velu quddiem wiċċu. Ħafna drabi Alla qed jibdilna fi xbija tiegħu. Kważi aħna nfusna ma nindunawx. Però ħadd ieħor jibda jinduna. Meta aħna nagħtu qima ġenwina lil Alla, nkunu qegħdin insiru nixbħuh. Alla jkun qed jagħtina il-moħħ jew il-ħsieb ta' Kristu. Il-pass li qrajna dal-għodu fejn Pawlu jgħidilna li jekk ta' bilħaq iridu nkunu okkupati b'affarijiet ta' vera. Jekk ta' bilħaq irid ikollna moħħ spiritwali. Il-moħħ spiritwali jħobb li jinvesti ruħu f'nies oħra. Jibda il-pass billi jgħidilna jekk hemm xi faraġ fi Kristu, xi faraġ ta' mħabba, xi xirka tal-Ispirtu, xi ħasra u ħniena. Temmu l-fertija billi tibqgħu taqblu ma' xulxin, ġifieri Pawlu qed ifakkarna fl-aħħar mill-aħħar illi jiena ma nistax niżviluppa moħħ spiritwali waħdi. Imma fil-komunjoni tal-aħwa l-oħra, fix-xirka tal-qaddisin. Importanti. Temmu l-fertija billi tibqgħu taqblu ma' xulxin b'imħabba waħda, fehma waħda, ħsieb wieħed. Ma jsir xejn biġlied jew ftaħir fieraħ imma bl-umiltà ħalli kull wieħed iżomm l-oħrajn aħjar minnu. Il-moħħ spiritwali jinvesti f'nies oħra. Ifittex illi jintilef, illi ma jħares leħ innifsu imma jfittex aktarx l-avvanz ta' ħadd ieħor. U bħal Sidna Ġesu wkoll jumilja lilu nnifsu. Il-fidi persważa tagħna hija li Ġesu huwa Alla innifsu fil-vera sens tal-kelma. Il-kreatur tas-sema u l-art. Il-Missier li ben u l-Ispirtu Santu Alla Trinità huma Alla wieħed. Ġesu huwa għandu l-attributi kollha ta' Alla, huwa etern daqs il-Missier, omniscienti daqs il-Missier, omnipresenti, l-attributi kollha ta' Alla huma wkoll tiegħu. U għalhekk Pawlu jgħidilna li qal kemm kien f'sura ta' Alla ma isirx bħala ħaġa misruqa li jkun daqs Alla. Ġesu ġifieri seta bid-dritt jgħid jien Alla u ħaqni il-qima tal-anġli fis-smawiet u ħaqni d-dinjità u l-unur u l-barka u l-ġieħ tal-kreazzjoni kollha tiegħi. Frattant ma għamilx hekk. Frattant umilja lilu nnifsu. Pawlu juża l-kelma ekenosen, battal lilu nnifsu. Instab fostna bħala bniedem. U x'tip ta' bniedem għaddej doulos. L-ar tip tal-sir. Jaqdi. Pietru jgħidilna għadda minn fostna jagħmel it-tajjeb. Ħenna l-ħadd ieħor ma kienx qed iqis l-affarijiet tiegħu bil-bniedem m'għandux fejn imit rasu. Il-volpi u t-tjur tal-ajru għandhom il-bejtiet tagħhom u t-toqob tagħhom, ma bil-bniedem m'għandux fejn imit rasu.
Ġesu umilja li nnifsu għalfejn għalina minħabba fina. Il-moħħ spiritwali tiegħu. Illi ma ħasibx għal fama tiegħu u għall avvanz tiegħu. Imma bata minħabba fina. U appuntu, il-punt tiegħi huwa li mhux biss bata fl-ubbidjenza tiegħu, huwa bata sal-estremità tal-każ. Sal-estremità tal-każ. Ġesu ma bdiex il-missier sakemm kien konvenjenti għalih kif nagħmlu aħna. Sakemm kien jaqbillu kif nagħmlu aħna. Imma sal-estremità tal-każ. Imma jekk taqra bil-Grek is-sens kif kitbu l-Apostol Pawlu dan, illi wara l-instab minn barra bħala bniedem u miljalu nnifsu saru obbedjenti sal-mewt, anzi sal-mewt fuq salib. Fuq salib misħut biċċa njama illi l-Rumani jabbewlu fuq spaltu biex imut mewta ta' għajb u ta' infamja fost l-insulti u fost it-tajjir u d-daħq ta' nies li kienu jarawh. Ġesu għabdal Alla sal-estremità tal-każ. Sal-ġurnata ta' qabel talbu l-missier u għallu jiena temmejt ix-xogħol li tajtni biex nagħmel. Tant kien deċiż Ġesu li jrid jgħaddim il-passjoni. Għaliex? Għaliex kellu dik l-imħabba illi jakkwistana, jirbaħna għalih nnifsu. Imma aktar minn hekk ukoll. Il-moħħ ta' Kristu narawh għaliex rrid li jara lill-Alla imsebbaħ. Rrid li jara lill-Alla glorifikat. Kemm il-darba naraw każijiet fejn Ġesu jgħidu l-missier igglorifika lill-ismek. Igglorifika lill-ismek. U l-missier mis-sema darba wieġbu qallu glorifikajtu u se nerġa' nigglorifikah. Pawlo jgħidilna li qatt jasal dak il-jum illi kull sien ta' kull kreatura intelligenti tistqar li Ġesu Kristu għal-mulej u għal-kurjos u għad-divin bħal muta bil-ħaq għal-glorja tal-missier. Nies li joboduh il-Ġesu Kristu u ma jtuħx dak li hu tiegħu bħal huma x-xhieda ta' Ġehova. U jgħidulek qed tara għall-glorja tal-missier. U Ġesu qal li missieri u akbar minni. Mhumiex jifhmu ħasra. Illi dak huwa l-ġmiel dik l-eċċellenza ta' Ġesu Kristu. Illi għalkemm hu divin ma ħatafx għalih innifsu id-drittijiet tiegħu bħala Alla divin. Imma xellu nnifsu. U da kollu biex Alla jkun imsebbaħ, biex Alla jkun magnifikat fostna. Meta Marija u Ġuseppi ħallewh biżball warahom u telqu lura lejn Nazaret. U wara 3 tim indunaw li t-tifel tagħhom mhuwiex fil-karwana, fil-caravan kif kienu jħobbu jivvjaġġaw dakinhar grupp sħiħ ta' nies. Marru lura inkwetati jfittxuh u sabuh. Wara 3 ijiem fejn kien? Fit-tempju. U Giuseppi għallu mitix tar kif jiena u ommok mollijin konna għalik. Inkwetajtna ġifieri. U Ġesu t-tweġiba tiegħu kienet waħda. Ma tafux illi kelli nkun fid-dar ta' missieri. Il-ħeġġa ta' Ġesu imqar bħala tifel ta' 12 sena. Kienet għad-dar ta' missieru l-ħwejjeġ ta' missieru. Il-moħħ spiritwali tiegħu li beda juri anke minn ġkunitu. U meta beda l-ministeru tiegħu x'kien ħaġa jew waħda mill-ewwel ħwejjeġ li għamel meta niżel Ġerusalemm, għamel is-sawt tal-ħbula u keċċa kulħadd għaliex it-tempju Alla ġabuh dar tan-negozju. U għalilhom għamiltu id-dar ta' missier qar tal-ħallelin. Għal dar boħra. Il-ħsieb li jonora lill-Alla. Imbagħad id-dixxipli tiegħu ftakru li kien miktub dwaru iż-żelu jew il-ħeġġa għal darek ikkonsmatni, kilitni. Waraw kemm aħna il-bnedmin
imbedin mill-ħsib ta' Kristu. Ħafna nies jgħidu l-hemmhekk Ġesu żbalja, vera jew le? Meta għamel l-ħbula bil-sawt bil-bula u keċċa u beda jirrabja. Dak huwa l-moħħ ta' Kristu li huwa msjuq, bżelu, bħeġġa, b'entużjażmu għal Alla biex Alla jkun imsebbaħ fostna. U allura jiena rrid ninsaqsik, tinsab fejn tinsab? Għaddejt il-qudiem jew forsi għadek lura, kemm inti mxennaq biex tgħaddi aktar qudiem. Għaliex ma tistax tgħid jien wasalt, ma tistax tgħid li għandi l-moħħ ta' Kristu. Naħseb qatt fadlilna il-koll fejn nistgħu nitlu f'esperjenzi ġodda. Pawlu lit-Tessalonkin għal kemm kienet knisja kif għattilkom illi kienu għal-qalb Pawlu fl-imkien mal-Filippin. Jgħidilhom barra minn dan nitlobkom ħuti u nħeġġukom f'Sidna Ġesu. Li bħalma ħadtu minn għandna kif għandkom timxu toġbu l-Alla, hekk tkomplu toktru aktar u aktar. Ġifieri diġà kienu tagħmlu kif għandhom joġbu lill-Alla. Ma Pawl qalilhom issa komplu żidu, oktru, kunu abbondanti. Għax intom tafu xi kmandamenti tajniekom permezz ta' Sidna Ġesu. Għax din hija r-rieda tal-Alla, it-taqdis tagħkom. U minn fejn jibda t-taqdis tagħna? Minn moħħna. Minn kif naħsbuha. Minn kif naħsbuha. Alla ma jrid sempliċement li qabel kont pejjeb u issa waqaft, jew qabel kont tixrob daqsxejn u issa twaqaft u taħseb li wasalt. Ma x'inhu għaddej minn moħħok. Lex hemmhekk imbagħad jeffettwa. Però l-moħħ tagħna rridu konxjament rridu nkunu kaċċejna, nkunu żgumbrajna dak li ħmieġ evidenti għax altrimenti ma nistgħux navvanzaw. Pietru jgħidilna għalhekk warbu kull malizzja u kull erq u l-ipokrizija u għejriet u kull taqsis u bħal trab li għadhom kemm twildu ix-xenn u għal b'saf tal-kelma biex tikbru fih. Jekk ta' bil-ħadd doqtu, kemm waħelu l-mulej. Ma tindrawx qed jgħid Pawlu, Pietru. Illi qabel ma nistgħu nikbru bħalma tarbija tikber bil-ħalib u mbagħad li aktar ma tavvanza fl-età aktar tibda tiekol ikel solidu u tara tikber tavvanza. Qabel ma nistgħu navvanzaw irridu nkunu neħħejna dawk id-dnubiet evidenti illi forsi għadhom ikkakkmati magħna. Malizzja, ġifieri, wiri ta' ħaġa boħra, ejriet, qasqis, meta inti titkellem ħażin dwar il-proxmu tiegħek minn wara daru. Jekk hemm kwalunkwe dnub, u x'inhub? Illi qed tirrepetih dak irid jitqaċċad. Altrimenti ma tistax, impossibbli, illi tiżviluppa fik il-moħħ ta' Kristu. Ma tistax. Bħal meta għandek ġnien għadu mimli ħurrieq, ma tistax tippretendi illi tikkoltiva l-wart fih. Titnaddaf il-ħaxix ħażin, imbagħad tkun kapaċi tavvanza aktar quddiem. L-ħaw rridu forsi xogħol minna niftakru minn xi ħana imwaqqajn u xogħol oħra wkoll forsi rridu ngħidu llum irid ikun bidu ġdid għalija. Irrid nidħol f'din il-korsa fejn jiena iva. Infittex l-Alla ħalli jagħtini l-ħsieb jew il-moħħ ta' Kristu. Meta Ġesu kiteb il-littra lill-Knisja ta' Sardi, jgħidilek ara, naf l-emejjel tiegħek li għandek isem li tgħix u frattant inti mejjed. Il-fama ta' dawn in-nies kienet li huma jgħixu huma Kristjani, però jgħidulhom intom mejtin. Stembaħ u s-soda l-ħwejx li jibqgħu. Ġifieri mhux biżżejjed illi inti tidentifika li jekk innifsek ma' Knisja Evanġelika li forsi qed tattendi dak huwa biss il-bidu. Il-fatt li aħna nagħmlu hekk qegħdin suppost meta nikkongregaw flimkien sabiex nissaħnu, nistimulaw il xulxin għal biex naslu għal ħsieb ta' Kristu. Stembaħ u s-soda l-ħwejx li jibqgħu, stembaħ ġifieri sir aware, sir konxju tal-qagħda tiegħek għalmenu. Kun naf il-bżonn.
għax ma sibx l-opri tiegħek kompluti f'għajnejn Alla tiegħi. Mela ftakar billi ma mod irċevejt u smajt u żommu u indem. U din il-soluzzjoni sempliċi però qawwija. Wasalna fa wasalna, hemm bżonn nindmu. Hemm bżonn illi nnatfu nikinsu moħħna minn dak iż-żibel, minn dak l-imbarazz illi qed jikklaterjah sabiex iva nibdew nrawmu fina il-ħsieb ta' Kristu. Illi bekk inkunu ta' ġid għan-nies tad-dinja, bekk inkunu kapaċi nkunu umli quddiem Alla bħalma kien Kristu. Bekk nobduh akkosta kollox u bekk ukoll Alla missierna ikun imsabbaħ fostna. Amen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now